Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech saħaq li Jason Azzopardi huwa parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista wara li kien ammetta li tħallsitlu kamra f'lukanda lussuża fl-Iżrael mill-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia, Jorgen Fenek. Dwar jekk huwa allura għadux membru fil-grupp inti taf tajjeb daqsi illi huwa fil-fatt il-poplu illi għażel li jidħol fil-Parlament l-individwu u iva huwa parti mill-grupp. Din id-dikjarazzjoni li mhux esklus li lil Bernard Grech ħarbitlu tikkonferma li suppost skrutinju fuq l-aġir ta' Azzopardi kien finta. U li ftit wara, Grech reġa' daħħal lil Jason Azzopardi fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista baxx mingħajr ma qatt iħabbar u jafża lill-midja. Jason Azzopardi kienu sospenda lilu nnifsu f'dik deskritta minn osservaturi politiċi bħala sospensjoni għal għajn in-nies. Sakemm il-Kummissjoni Etika tal-Partit Nazzjonalista qarblet l-aġir ta' Azzopardi u ħarġet bit-beżbiża żgħira iżda ma ħadet l-ebda azzjoni. Fil-Kummissjoni Jason Azzopardi tajjer ras Jean-Carl Soler, wieħed minn membri lejali lejn il-fazzjoni Delija, biex triqtu ma tkunx għattela. Fil-fatt, Jason Azzopardi u anke David Take li Azzopardi ħadu miegħu għas-smigħ tal-Kummissjoni kienu oġġezzjonaw għall-preżenza ta' Soler u talbuh jirrikuża ruħu. Soler tant kemm ma qabilx ma' deċiżjoni li jirrikuża ruħu u bekk ma jkunx parti mid-deċiżjoni dwar Jason Azzopardi li qabel ma ħareġ mill-Kamra fejn kien se jsir ismigħ. Soler iddikjara li fil-fema tiegħu ma kienx hemm raġuni valida biex jirrikuża ruħu. Mill-banda l-oħra, skont il-kumentatur politiku Simon Merċieqa, Huarter Galea Salamone, membru ieħor fil-Kummissjoni, u ħabib intimu ta' Jason Azzopardi. U l-kumpanija ta' Huarter Galea Salamone, Victor Galea Salamone, ġili tat rigali b'xej lil Jason Azzopardi biex jagħmilhom lotterija waqt l-attivitajiet politiċi li l-istess Jason Azzopardi kien jorganizza. Lil Galea Salamone, la David Take u inqas Jason Azzopardi ma daqilhom l-ebda konflitt ta' interess u ma saret l-ebda talba għal rikuża. Quddiem dan kollu il-kap tal-Partit Nazzjonalista li issa daħħal baxx lil Jason Azzopardi fil-grupp parlamentari kompla jiddefendi lid-deputat li tant ħadem għalih biex sar kap. Jason Azzopardi iva nerġa' ngħid huwa bniedem validu kif huma validi il-membri kollha tal-grupp parlamentari u jiena niddefendi kull membru tal-grupp parlamentari għaliex huma kollha parti minn dan il-grupp. Din ma kienx l-ewwel darba li Bernard Grech ħareġ u għal Jason Azzopardi. Propju meta Jason Azzopardi nqabad li ħarigal mant il-grupp ta' Jorgen Fenek, anke jekk ftit qabel fuq ix-xandir nazzjonali kien qal li ma jiftakarx xi ħaġa mant ta' Fenek, Bernard Grech għalhekk. Ma rrid il-ħadd illi jintrema, ma li rrid ħadd illi jitwarrab irridu nifhmu. Il-Dr. Jason Azzopardi huwa bniedem, huwa politiku li għandu kwalitajiet kbar ħafna, huwa politiku li jagħmel ħafna ġid dal-pajjiż. Din id-dikjarazzjoni kienet saret propju hekk kif il-Kummissjoni Etika tal-Partit Nazzjonalista kellha tarbel l-aġir ta' Azzopardi. U allura bosta kummentaw dwar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista ikkomprometta ħidmet il-Kummissjoni wara li faħħar u ddefenda tant lil Jason Azzopardi.